Merħba għal programm ieħor, programm f'din is-sensiela fejn qegħdin niddiskutu l-40 jum ta' riflessjoni li ħanaddu minnhom matul dan il-jum matul dan ix-xahar ta' Elul, xahar li beda l-bieraħ illum għandna tnejn mix-xahar ta' Elul li huwa xahar Bibliku u li wassalna biex niċċelebraw it-tlet festi mis-seba' festi ta' Alla il-Missier inkluż ukoll mbagħad dik li tissejjaħ il-festa kbira fl-aħħar. Qedtilkom fil-programm tal-bieraħ li ser niddiskutu daw l-40 jum ta' riflessjoni minn fejn ġejjin, għaliex 40 jum meta jibdew, meta jispiċċaw. U fil-fatt l-40 jum ta' riflessjoni jibdew mill-bieraħ u jwassluna sa l-10 jum tax-xahar li jmiss. Allura issa nafu li aħna qegħdin f'Elul kif jgħaddi x-xahar ta' Elul jibda x-xahar ta' wara, fl-10 jum tax-xahar ta' wara huwa Jom Kippur. U dan jirriflettu allura it-tielet darba li Mosè tela fuq il-muntanja biex ikun fil-preżenza tal-Alla u din għamilha bħal bieraħ eluf ta' snin ilu fl-ewwel ta' Elul tela fuq il-muntanja u niżel lura 40 jum wara f'dak li insibuh bħala Jom Kippur. Jom Kippur illi fih bħal madna anke l-bieraħ nirriflettu fuq il-ġudizzju l dak il-jum illi fih irridu nidhru quddiem Alla għall-ġudizzju tagħna. U allura qed naraw hawnhekk issa il-Mosè tela fuq il-muntanja t-tielet darba qed jakkwista Alla qed itih qed jirċievi anzi l-kelma hija qed jirċievi mingħand Alla it-tieni set ta' twafel ta' kmandamenti imma wkoll akkwista hawnhekk fejn nużaw il-kelma akkwista il-maħfra għall poplu ta' Iżrael. Għaliex nafu li Mosè tela fuq il-muntanja mar ġab l-ewwel set ta' twafel illi Alla stess qata mill-art illi jimxi fuqha, Alla stess kiteb il-kmandamenti fuqhom u meta niżel lura Mosè sab il-poplu qiegħed jadura statwa magħmula mid-deheb bħalma jagħmlu ħafna. F'dan il-każ din l-istatwa kienet oġol tad-deheb. U kienu qed jadurawha u nafu x'tajt l-istorja Mosè kisser daw il-kmandamenti. Mbagħad reġa' tela għal 40 jum ieħor jitlob maħfra lil Alla, jitlob għal poplu tiegħu jagħmel interċessjoni qawwija ħafna, interċessjoni profonda fil-preżenza tal-Alla. U nafu li fil-fatt kien irnexxielu jakkwista il-maħfra għall poplu ludi. Mhux hekk biss imma Alla reġa' qallu biex jerġa' jitla' fuq il-muntanja din id-darba biex jerġa' jtieħ il-kmandamenti mill-ġdid bid-differenza illi Mosè issa kellu jtella it-twafel miegħu. U t-twafel ma kienux xi ħaġa bħalma naraw aħna fil-films ta' Hollywood jew fuq xi stampi jew xi santi. It-twafel tal-ġebel kienu kemm xejn kbar u tqal. U din id-darba Mosè irid iġorrhom, irid jaqtagħhom minn ġol-blat u jtellaħħom miegħu. U Alla kiteb il-kmandamenti fuqhom. U mbagħad Mosè reġa' niżel lura minn fuq il-muntanja u nafu li kien ara allura kien Jom Kippur. Jom li bil-Malti nsibuh jom l-espansjoni fejn fih irridu nidhru quddiem Alla u nafu illi fajnejn Alla ħansibu dak il-favur jekk aħna dejjem nimxu miegħu dejjem nobdu l-liġi tiegħu, it-tora tiegħu nimxu wara Jaxua, hemmhekk ħansibu favur u ħniena fajnejn Alla. U daw l-40 jum allura aħna nużawhom biex nagħmlu riflessjoni ta' ħajjitna biex nistgħu nirranġaw kif ħanippreparaw din il-qalb tagħna għal dawn il-festi li ġejjin, speċjalment għal Jom Kippur, l-aktar jum solenni fil-kalendarju Bibliku. Illa li xirdu nippreparaw ruħna x'inti ma tistax tidara l-ġudizzju quddiem Alla minn li bidnub, x'ma jistax jaħfillek. Ħanitkellmu fuq dan l-affarijiet ta' ġifieri. Imma aħna ħalli nkomplu fuq dak li qed jgħidilna
li qed ngħidu fuq Mosè f'dawn l-40 jum. U naraw allura l-Mosè qed jirċiev l-ewwel sett ta' kmandamenti imbagħad lura sab il-poplu jadura l-oġol kissirhom, reġa' tela fuq il-muntanja talab maħfra, reġa' niżel, Mulej qallu biex jerġa' jitlaq u jerġa' itih allura issa hawnhekk il-kmandamenti. It-tielet darba li tela Mosè fuq il-muntanja kien fl-ewwel ta' Elul. Bħal bieraħ eluf ta' snin ilu u nisel lura 40 jum wara. Kien perjodu ta' talb intensiv għal maħfra mill-poplu ta' Iżrael. Dawk li kienu għadhom ħajjin, dawk li ma ġewx maqtula għax aduraw l-oġol tad-deb, daw l-40 jum għattawhom f'talb intensiv. U minn hawnhekk toħroġ l-idea li f'dawn l-40 jum aħna nqattawhom fit-talb u r-riflessjoni tal-karattru tagħna. X'għandna ħażin, x'għandna li qed iżommna l-bogħod milli jkollna relazzjoni intima ma' Alla l-Missier. U kif se nagħmlu biex innaħħuha? Kif se noħorġu l-Eġittu minn ġo fina? Illa li faċli toħroġ mill-Eġittu imma mhuwiex faċli toħroġ l-Eġittu minn ġo fik. Dan jsir biss permezz tal-Ispirtu Qaddis tal-Alla, l-Ispirtu Santu. U għalhekk irridu nagħmlu dal-40 jum inqattawhom fil-preżenza tal-Mulej kemm jista' jkun permezz tat-talb u l-qari tal-Iskrittura u r-riflessjoni u studji bibliċi. Ħalli nersqu aktar lejn Alla x'dan huwa l-iskop li nersqu aktar qrib Alla. Illa li bħal medna l-bieraħ illum Jaxua qiegħed fl-Alqa, qiegħed mal-poplu tiegħu, qed jammar ġo tinda, mhux ġo palazz, qed jammar ġo tinda mal-poplu tiegħu fejn mit-tienet tal-poplu kollu. U għaldaqstant biex inkunu fil-preżenza tiegħu irridu nkunu notfa. U dana jista' jagħmilulna u biss permezz ta' dem li ċarċar għalina msallab mal-ewda u għalhekk huwa importanti li m'hemmx salvazzjoni jekk inti ma temminx fi Jaxua bħala s-sit u s-salvatur tiegħek bħala dak li provda s-salvazzjoni għalik. Daw l-40 jum għandhom jiġu imħarsa permezz li narblu qalbna. 40 jum fej ejja ħanaraw x'għandna ħażin verament. Nitolbu lillah li jorina x'għandna f'qalbna milli qed iżommna milli jkollna dik ir-relazzjoni, dik ir-rabta intima miegħu. Għalhekk ngħidulhom l-40 jum ta' riflessjoni u indiema għax il-mument li l-Mulej jgħidlek xi ħaġa ħażina quddiem għajnejk inti tittindem tittieqaf tagħmilha. Illi x'inkella x'inhu l-iskop l qed ngħidlu Mulej imma x'qed nagħmel ħażin għax m'għandix rabta intima miegħek. U mbagħad meta jurik x'hemm ħażin inti teqpa' tagħmel dak il-ħażin. Għalhekk huwa żmien ta' riflessjoni u indiema. 40 jum li għaddejjin minnhom li huma wkoll magħrufa bħala il-perjodu ta' favur u ħniena. Illa għaliex aħna li tolbu matul dal-40 jum biex nippreparaw ruħna għal festi speċjalment Jom Kipur sabiex insibu favur f'għajnejn Alla. Għalhekk aħna pereżempju aħna ta' Missjanik Malta tal-Komunità Malta Missjanika, is-servizz tagħna dejjem nagħlquh b'dika il-famuża barka nidul aħna ta' Aron. Anki meta bħal bieraħ l-ewwel ta' Elul, fl-ewwel ta' kull xahar aħna nagħmlu service biex niċċelebraw il-bidu ta' xahar ġdid għax Alla hekk qalilna biex nagħmlu u l-istess nispiċċaw dan is-service b'dik it-talba il-barka ta' Aron. It-talba li Alla qal l-Aron biex jitlob fuq il-poplu ħalli jtbierek. Waħda mill-affarijiet li ngħidu f'din it-talba hija li Alla insibu favur f'għajnejn Alla. Jalla Alla jitfa' favur tiegħu fuqna, il-favur tiegħu fuqna. U l-ħniena, Jalla nsibu ħniena f'għajnejn Alla, u ġveru. U allura dawn huma dawk l-40 jum fej matulhom aħna nitolbu biex insibu favur u ħniena f'għajnejn Alla. U ma mbagħad allura persuna tieqaf tgħix fid-dnub, allura issa għandha dik l-assigurazzjoni li ser issib din il-favur u din il-ħniena. Imma irridu nifqu ngħixu dik il-ħajja ħażina li konna qed ngħixu. Irridu nifqu noqogħdu mmorru naduraw oġġiela tad-deb jew statwi tal-injam u tad-deb u tal-fidda
Irdu nifqu niċċelebraw festi sbieħ kemm huma sbieħ li ħoloqhom il-bniedem. Irridu nifqu niġħdu il-festi tal-Alla l-missiera x'din hi tal-biża'. Niċċelebraw festi li ħoloq il-bniedem minħabba t-toys u r-rigali u l-kejkijiet li naqilgħu u minħabba l-atmosfera li jġibu. Imma il-seba' festi tal-Mulejla kienu għarbuhom. Bħal dak li qallu il-festi li ġejjin m'għandhomx l-istess atmosfera ta' festi pagani. Għal min ma jemminx, ma mhux ser ikollhom dik l-istess atmosfera, għax la ma jemminx, imma għal min jemmen, għal min għandu qalbu miftuħa, għal min għamel ir-riflessjoni tiegħu u aċċetta dak li Alla qed jgħidilna biex nagħmlu, hemmhekk inħossuh il-ferħ, hemmhekk inħossuha l-atmosfera ta' paċi, ta' ferħ, ta' entużjażmu. Hemmhekk verament inħossu l-preżenza ta' Alla fostna. Min-naħa l-oħra allura rridu noqogħdu attenti għal daka it-twemmin kemm xejn ngħidlina ħażin illi darba salvat inti dejjem salvat. Huwa twemminna għarrieq il għaliex anke kif jgħidilna l-istess Apostlu Pawlu fl-Ittra tal-Lut kapitlu 10 vers 26 Pawlu jgħidilna kara għax jekk wara li ħadna t-tarif sħiħ tal-verità nidimbu minn rajna ma hemmx sagrifiċċju ieħor għad-dnub xi jsir. Ma tista' tagħmel xejn. Jekk inti titqpa' tgħix fid-dnub, il-mewt ta' Kristu għalik ma ħadd tfisser xejn. Trid tieqaf tagħmel dak id-dnub. Araw x'għidilna Pawlu. Jaqbalna biss li nistennew bil-biża' il-ġudizzju ġifieri Jom Kipur, il-ġudizzju, u l-ħuġġieġa nar li teqret l-ebewwa ta' Alla. F'kelma waħda Pawlu qed jgħidilna jekk inti taħseb li inti salvata x'sejjer ammenu ħallelujja fuq is-sit ta' quddiem fil-knisja fejn tattendi, imma qed tiġħad dak li Alla qed jgħidilna biex nagħmlu, allura ma jistax ikun hemm salvazzjoni għalik. Ella li inti ma tixtieq tagħmel id-dnub titteqpa' tiċċelebra dak li hu pagan u ma tixtieq tiċċelebra dak li Alla qed jgħidlek biex tiċċelebra. Ir-riżultat ta' dan Pawlu qed jgħidilna li huwa ħuġġieġa nar li teqret lill-ebewwa ta' Alla. Anke Jaxua stess narawh kull meta naqraw parabola ta' fejqan Jaxua. Il-kull meta fejja il xi ħaddem qallu mur u tidnibx aktar. Mur issa ieqaf għamel id-dnub. Erġa' dur lejn Alla dan huma dawk l-40 jum li għaddej minnhom. It-texuva nedur aħna it-texuva ġifieri li nindem li nerġa' ndur lejn Alla biex nimxi miegħu li jiddispjaċini li għamilt id-dnub. U Jaxua dejjem qalilna morru tagħmlux aktar dnubiet. Tidinbux aktar. Jaxua dejjem qalilna morru tidinbux aktar, tagħmlux aktar dnubiet. U allura qed naraw li dawn huma l-affarijiet li għandna nirriflettu fuqhom matul dawn l-40 jum. Semmejna żewġ affarijiet, il-ħniena u l-insibu favur fajnejn Alla. Il-favur u l-ħniena. Dawn huma biss tnejn mit-13 l-attribut ta' Alla. Dawn l-attributi li qed insemmi insibuhom fil-Ktieb tal-Esodu, li Ktieb tal-Esodu kapitlu 43 versi 6 u 7, u għal dawk li ma jafux daw 13 attribut ta' Alla x'inhuma, fuq daw ser nitkellmu issa fil-programmi li ġejjin. Mela s'issa nafu li qegħdin fix-xahar ta' Elul fit-tieni jum, nafu li dan ix-xahar huwa xahar li fih 30 jum bejn wieħed u ieħor u mbagħad 10 ijiem oħra mix-xahar ta' wara. Allura 40 jum ta' riflessjoni, 40 jum li għandhom iwasluna għal festa l-aktar solenni. U għal daqstant f'watul dawn l-40 jum jekk verament aħna ħanfittxu wiċċ-Alla, jekk verament ħanifqu nagħmlu id-dnub, jekk allura verament mbagħad ħansibu favur fajnejn Alla u ħansibu l-ħniena ta' Alla. Kif edna huma żewġ attributajiet minn 13. Nitkellmu fuq it-13 attribut li huma kollha biex inkunu nafu għal matul dal-40 jum insiru nafu minnu Alla u x'qed jagħmel fina. Kull meta niġu qudiemu nitolbuh maħfra, kull meta niġu qudiemu u verament nifqu nagħmlu id-dnub. Nifmu Alla x'ikun qiegħed jagħmel magħna
dak il-ħin. U allura nkunu issa nistgħu nsiru nafu l-Alla aktar u nersqu aktar qrib tiegħu u jista' verament ikollna dik ir-relazzjoni intima tiegħu. Xi ħaġa li naqraw matul daw l-40 jum ta' riflessjoni huwa Salm 27. Salm 27 illi ħanaqra versu wieħed għallum minnu il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi, l-ewwel vers. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża. Dak il-vers naslu fit-tmiem il-programm tagħna bħas-soltu nagħlqu b'talba żgħira u għall-astant Mister Qaddis Alla ta' Abraham, Alla ta' Isaac, Alla ta' Ġakob. Niġu quddiemek Mister Qaddis f'isem ibnek l-Aziz Jexua is-Sid u s-Salvatur tagħna il-Messija ta' Iżrael il-poplu tiegħek. U nitolbuk mulej sabiex tkun inti d-dawl tiegħi mulej. Mister Qaddis neħħi kull biża minn ġofija u għallimni nafda biss fik Mister Qaddis. Fakkarni mulej fil-ħniena tiegħek. Fakkarni Mister Qaddis sabiex nafda fil-grazzja tiegħek. Fakkarni Mister Qaddis sabiex nafda fil-kompassjoni tiegħek. Dawn huma parti mill-karatteristiċi ta' Alla, mill-attributajiet ta' Alla. Mulejjen ninneħħi kull biża, kull ansjetà u kull peace li taqqalni. Mister Qaddis il-kelma tiegħek tiddikjara mela la tibżax għax jiena miegħek, la titħawwaġġ għax jiena Alla tiegħek. Jiena nsaħħek u ngħinek, jiena nsostnik bid il-lemenija ġusta. Mulej din it-talba dina id-dikjerazzjoni li inti għamilt permezz tal-profeta Eżajija rassaqa quddiemek illum. U nirringrazzjak mulej, nirringrazzjak illi huwa bis-saħħa tiegħek li jiena ma nitħawwaġġ illa li għax nimxi fit-triqatek mulej. U fit-triqatek biss irid nimxi. Wara l-kelma tiegħek biss irid nimxi mulej għax inti biss għandek il-kelma tal-ħajja ta' dejjem. Għallimna nafda fik mulej, għallimni nafda fil-kompassjoni, fil-mħabba, fil-ħniena tiegħek. Dan li tolbok f'isem ibnek l-Aziz Jexua il-Messija, s-Sid is-Salvatur tagħna, ir-Re tar-Rejiet, il-Prinċep tal-Paċi lil-jum ta' Ġuda. Amen. Sekemm nerġa' narakom mal-programm ieħor ħbib tiegħi f'isem sħabi ta' Malta Messjanika nsemmilkom.